Iz-zuntier flimkien mal-pjazza u l-madwar tal-Knisja Arċipretali ta' Ħal Tarxien se jingħataw dehra ġdida biex jikkumplimentaw ix-xogħol tar-restawr estensiv li qed isir mal-faċċati tal-Knisja parrokjali dedikata lill-Unzjata. F'konferenza tal-aħbarijiet, is-Sindku ta' Ħal Tarxien Pawlu Farrugia qal li l-Kunsill se jikkontribwixxi madwar 125,000 euro minn fondi tal-ippjanar biex isir ir-restawr taz-zuntier. B'mod unanimu il-Kunsill qabel jgħaddi 70% tal-fondi li għandna lill-Knisja. L-Arċipret Christopher esprima s-sodisfazzjon tiegħu li l-parroċċa li jmexxi se jkollha riġenerazzjoni tant mixtieqa. Huwa sabiħ ukoll li bħala parroċċa bħala flimkien mal-pajjiż nitħossib il-wirt li ħallew mis-sirijietna, nożżuh u nippreservaw ħaloliedna. Mhux hekk biex dak li għandna wkoll nadduh il-tawarajna. Il-perit responsabbli mill-proġett Ġesmond Muljet spjega x-xogħlijiet li ser isiru biex il-pjazza terġa' tingħata l-ħajja wara 17-il sena. Ħajsir kif suppost illum ċangatura tal-qawwi bil-lava, ċertu tiswija wkoll tal-taraċ tat-zuntier li huwa możajk però il-fejn huwa mkisser biss ħanirranġaw bil-qawwi. Ix-xogħlijiet ta' pavimentar madwar il-Knisja se jsir minn infrastruttura Malta. L-entità se tagħmel ukoll xogħlijiet fuq triq ta' wara l-Knisja biex titnaqqas il-problema tal-arar. Però mbagħad huwa li sabiħ huwa li l-proġett ħajkompli jikber b'kontribuzzjonijiet ta' infrastructure Malta u entitajiet oħrajn li anke ssir pavimentazzjoni fil-ġnub tal-Knisja u allura jsir proġett ta' riġenerazzjoni komplet. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borġ qal li x-xogħol fil-pjazza li tilqa' bosta nies fiha se tkun qed titgawda minn kulħadd. Is-Segretarju Parlamentari Silvia Parnis semma kif ir-reġjuni qed jaħdmu biex isiru aktar proġetti bħalma se jibda f'Ħal Tarxien. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar, Chris temm jgħid li l-proġett ta' Ħal Tarxien huwa frott is-sinerġija bejn il-Gvern u l-Kunsilli Lokali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.